Il-ġimgħa l-qorti ddeċidiet li hemm biżżejjed provi biex l-eks-Kummissarju Ewropew u eks-Ministru Nazzjonista John Dalli jaddiġuli. John Dalli qed jiċħad l-akkużi ta' tixħim. L-akkużi hu marbuta ma' allegat talba minn eks-kollaboratur tiegħu biex timbidel liġi Ewropea dwar l-isnus, forma ta' tabak li ma jitpejjibx. L-avukati ta' Darren DeBono Topo qalu li l-akkużat m'għandux tort li mhux beħsiebu jsemmi ismijiet minħabba l-biża' ta' sigurtà għall-qrabatu. Dan hekk kif il-ħamis DeBono qal dan fil-qorti b'rabta ma' serqa sfrattata mill-kwartier tal-HSBC fl-2010. B'rabta ma' dan il-każ, it-Topo qed tiskonta sentenza ta' 10 snin u 6 xhur ħabs. Id-difiża immexxija mill-avukat Edward Gatt u Ismael Bsajla talbu għal ħelsien mill-arrest u l-qorti laqgħet it-talba. Il-qorti tagħti l-ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Id-difiża qalet li l-imputat ma kellux biżżejjed flus biex iħallas dan id-depositu minkejja li Darren DeBono ngħata l-ħelsien mill-arrest huwa se jinżamm arrestat minħabba sentenza li qed jiskonta.